Fl-awla tal-imħallef Antonio Mizzi beda jinstema l-ġuri ta' Alangalja mixli bil-qtil ta' Twani Borġ magħruf bħala Il-Bona. Il-każ seħħ nhar il-21 ta' frar ta' 5 snin ilu meta barra l-Gażin Nazzjonalista fil-pjazza ta' Marsa Xlokk allegatament galja ta' daqqiet ta' sikkina lil Bona. Hekk kif beda l-ġuri ġew indirizzati l-ġurati fejn sar appell biex ma jiġux influwenzati mill-kwalitajiet delikwenti li kien magħruf għalihom Il-Bona. Fil-qorti nstema li kien qam argument bejn l-akkużat u l-Bona u filwaqt li l-akkużat ħareġ sikkina, il-Bona mar ġab pistola mill-karozza fejn spara żewġ tiri fl-ajru. Hekk kif il-Bona tajjar l-arma, l-akkużat baqa' bis-sikkina f'idu fejn ta' l-ewwel daqqa lill-vittma fuq in-naħa tal-lemin ta' daru. Jidher li l-vittma waqa' mal-art wiċċu l-fuq u l-akkużat ta' t-tieni daqqa f'nofs sider il-Bona. Skont ix-xhieda din it-tieni daqqa kienet fatali hekk kif bil-kwantità kbira ta' demm li l-vittma beda jitlef huwa miet fi ftit sekondi. Żagħżugħ ta' 26 sena minn San Lawrenz ġie liberat minn akkuża li offenda l-pudur f'post pubbliku. L-allegat każ seħħ f'Lulju li għadda meta turista għamlet rapport fl-assa tar-Rabat Għawdex fejn sostniet li waqt li kienet idwejra ir-raġel beda jagħtiha fastidju. Fil-qorti l-mara qalet li r-raġel beda jsegwiha u f'ħin minnhom ir-raġel kien bil-qalziet imniżżel fejn beda jimmasturba. L-imputat li huwa reċidiv ammetta li kien idwejra dakinhar iżda ċaħat li ta' fastidju lit-turista. Il-Maġistrat Joen Vella Kuxkiri qalet li temmen il-verżjoni tal-mara barranija dan għaliex ma tara l-ebda raġuni valida lit-turista li kienet tinsab għal ftit jiem vakanza kellha tivvinta storja bħal din. Iżda minkejja dan l-istess maġistrat kienet kostretta li twaqqa l-akkużi miġġuba kontra l-Awċi minħabba nuqqas ta' evidenza. Żewġ Afrikani wieħed mill-Mali u ieħor mill-Kosta tal-Livorju weħlu sentenza sospiża wara li ammettew li użaw dokumenti folots biex jidħlu f'Malta mill-Italja. Ir-raġel mill-Mali nstab li kienet juża passaport u permess ta' residenza validi ta' persuna oħra, filwaqt li dak mill-Kosta tal-Livorju ġie mixli wkoll qed juża passaport fals meta kellu applikazzjoni pendenti biex iġeddet il-permess tar-residenza. Sussekwentament il-Maġistrat Audrey De Micoli ikkundannat li żewġ irġiel sentenza ta' priġunerija għal 6 xhur sospiżi għal sena filwaqt li ordnat li ġew deportati lura pajjiżhom minnu fih.